Madwar 50 tifel u tifla f'Malta bħalissa qed jistennew li jingħataw iċ-ċans li jgħixu ġo familja. F'konferenza tal-aħbarijiet li magħtula l-Gvern ta' kampanja nazzjonali dwar il-fostering, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti appella l-altruiżmu. Min-naħa tagħha d-direttur tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva Remenda Grek qalet li l-bżonn ta' foster carers huwa urġenti. Dawn huma 50 tifel u tifla illi ma jistgħux jibqgħu jgħixu fil-familja bioloġika tagħhom minħabba id-diversi diffikultajiet illi hemm u allura l-istat għandu bżonn li jintervjeni u ma jibqgħux hemmhekk. Dawk interessati mistiedna jċemplu fuq 1778. Flimkien il-professjonisti u l-foster carers flimkien ħankunu qed niġu l-qudiem biex imnagħtu ħafna iktar stabbiltà lil dawn it-tfal. U x'jiġri fl-eventwalità li dawn it-tfal ma jmorrux lura fil-familja bioloġika tagħhom? Jekk le ħankunu qegħdin naħdmu anke permezz tal-opportunità li tina liġi llum illi jinħareġ digrit ta' permanenza u hemmhekk inkunu qed nagħtu stabbiltà lil dawn it-tfal illi żgur ħajibqgħu jirrisjedu fil-post fejn qegħdin u eventwalment wara 5 snin ġewwa kura alternattiva jekk ikun il-lok inkunu nistgħu anke napplikaw għal open adoption. Ma TVM News il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-fostering mhux servizz iżda fissru bħala element ta' vokazzjoni. Nixtieq nagħmel illum huwa appell biex aktar foster carers jiġu l-qudiem. Għandna aktar minn nofs it-tfal illi qegħdin fil-kura tal-istat li qegħdin foster care għandna bżonn oħrajn. Wieħed ikun qed jagħmel ġest verament nobli. F'Malta 237 tifel u tifla jinsabu ġo foster care, aktar minn nofshom 128 ingħataw digrit ta' permanenza fl-aħħar 4 snin.